Is-sajf jibda bix-xita u s-sajjetti. Temp li żgur mhux forsi ħadd ma kien qed jistenna fl-ewwel jum tal-istaġun li aktar kien qisu jixbaħ ix-xitwa milli s-sajf. Minħabba x-xita li għamlet kien hemm saħansitra karozzi li sfaw marqa fl-ilma tax-xita li niżlet fi ftit ħin. Saħansitra mara fl-imrieħel deret taqsam l-ilmijiet bilma kważi saqqadda wara li nqabdet f'nofs il-maltempata. One News ħareġ idur fit-toroq tal-ibliet fejn fost il-lokaltajiet mill-quta kien hemm ħal-qormi li bħalissa jiċċelebra l-festa ta' San George. Spikkaw id-diversi volontiera li minnu fih ħarġu jduru fir-raħal sabiex jagħmlu li jistgħu biex ma ssir l-ebda ħsara lill-armar tal-festa. Minkejja diversi statwi u anġli tal-kartapesta nksew bil-plastik biex ma ssirulhomx ħsara, xorta waħda jidher li saret ħsara konsiderevoli fl-armar kif ġralhom ukoll bosta vetturi li kienu pparkjati fl-imrieħel. One News tkellem ma' Patrick Zara mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta li spjegalna li l-kaġun ta' din il-maltempata kien sforz ta' arja mhux stabbli fejn minkejja li l-biċċa kbira tagħha laqtet l-isqallija, il-gżer Maltin xorta ġew mill-quta. Irrimarka wkoll li mhux kull lokalità kienet milquta minn dan il-maltemp. ċerti postijiet laqtet iktar minn postijiet oħra. Fil-fatt mhux kull imkien għamlet ħafna xita, anzi ħafna postijiet ftit li xejn kien hemm xita. Imma issa kien hemm faxxa ta' xita niżlet minn fuq isu ħallu bħal qormi bir-Kirkara u l-imsida u hemmhekk laqgħet ix-xita mhux ħażin. Mistoqsek dan it-temp hux normali f'dawn iż-żminijiet, is-sur Zara qal li minkejja li ġieli għamlet ix-xita f'dawn iż-żminijiet xorta waħda mhix xi ħaġa li tistennija speċjalment fl-ewwel ġurnata tas-sajf. Ġieli tagħmel tarifiri f'Ġunju ġieli qattna xi tagħmel tempati bir-rat u hekk ġieli jagħmlu, imma mhux xi ħaġa li tistennija speċjalment illum il-bidu tas-sajf.